fejn hemm id-dell, inti d-dawl li kun għadu għaddej. Allura bniedem għalf għandu jaqta' qalbu. Allura bil-pittura rrid nuri ottimizmu li dejjem hemm it-tama. Għada kif ġiet fit-tmiema il-wirja ta' Alex Dalli Dell u Dawl. Biss bħalma nafu il-proċess ta' artist ma jibdix u jispiċċa ma' wirja, il-preparamenti jkunu ilhom għaddejjin. Illum ġejna nitkellmu ma' Alex fl-istudju tiegħu biex jgħidilna daqsxejn meta beda jpitter u l-ħsieb wara Dell u Dawl. L-arti hija mixja li inti kull ma xiex tiltaqa' fil-ħajja tkun cunning biżżejjed li tabżorbja u turih fl-arti. Jiena l-arti minn dejjem kont inħobba. Tallimt tal-arti bdejt l-ewwel fl-iskola teknika, is-sekondarja. U l-ewwel għallim tiegħi kien George Fenech, artist li li ħafna u urini l-arti kemm m'għandek tkun sempliċi fl-arti. Meta ġibt li level, iddeċidejt li nkompliha bis-serjetà u komplejt l-iskola tal-arti l-imsida. Fejn hemmhekk kelli l-Esprit Barté u l-Harry Holding, żewġ tutors kbar li fl-arti tiegħi għenuni ħafna biex inkompli nippruvja. L-idea ħafna drabi tiġi jew inkun għaddej minn xi triq u nara xi ħaġa li timpressjonani, jew xi ħaġa li naqra fil-gazzetti, jew xi ħaġa li nkun għaddejt minnha pereżempju tkun xi ħabar tajba jew ħabar ħażina. Inħobb impinġi fuq il-linjam, jien nippreferi npoġġi linjam għax inħobb nuża ħafna impasto, ħafna ġesso, ħafna texture, għax jiena kont imħajjar niftakar għall-iskultura wkoll. Però ddeċidejt li naqbad l-arti imma dik id-daqsxejn skultura jisa beqgħet tiġri warajja. Nixtieq ningrazzja ħafna l-Professur Xallin Vella għax veru l-kwadri kienu poġġien sbieħu tajbin li jiena nħoss għamlit li artwork fuq artwork, għamlit li installation sabiħa bil-kwadri tiegħi, jiġri ħolqot arti b'arti. U inti kull post li tisebixxi isek trid tlibsu bil-kwadri jkun ġa sabiħ. Allura jiena meta inti żomm f'moħħok l-iskop li inti bil-kwadri tiegħek ħażejnu aktar u bl-għajnuna tal-kuratriċi, għax illum nemmen ħafna li kollok kuratur għax ħafna drabi jekk inti taħdem waħdek hija diffikultà kbira l-għażla li ħadd tagħmel għax il-pittura qishom it-tfal tiegħek, wara diffiċli minn ħadd ħalli barra. Imma l-kuratur tkun taf biżżejjed x'għandha tagħżel. Allura naħdmu flimkien. U jiena nħoss li din l-exhibition kienet veru exhibition li ħarġet tal-qalbi ħafna.